B'kollaborazzjoni bejn l-Orkestra Filarmonika ta' Malta u l-Kummissjoni tal-Films se jettella kunċert dirett fit-Teatru Real fil-Belt fejn matulhom se tindaq mużika minn films, ħafna minnhom li nħadmu Malta stess. Il-kunċert se jsir b'okkupanza limitata. Il-Ministru għall-Arti José Herrera sostna li bil-ftuħ gradwali f'pajjiżna dan l-avveniment dirett u kontrollat se jkun l-ewwel minn bosta tax-xorta tiegħu. Dan l-avveniment huwa l-ewwel minn ħafna l-orkestra tagħna nazzjonali kibret ħafna, saret tlaħħaqa ma' orkestri famużi internazzjonali. M'hemmx dubju il-livell huwa għoli ħafna. Il-mużika tal-orkestra tagħna hija apprezzata ħafna, tattira udjenza sostanzjali u allura jiena perswas li llum bdejna bl-ewwel programm u nispera li fil-futur qasir nillonċjaw programm itwal li jkopri s-sena kollha. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartola sqal li bħalma jmorru flimkien il-kultura u t-turiżmu l-istess huma l-films u l-mużika u b'hekk dan l-avveniment se jżewweġ dawn iż-żewġ kunċetti sabiex jitgawdew kemm minn familji Maltin u anke t-turisti. Qegħdin naraw kif permezz tal-mużika u permezz tal-kunċerti nkunu qegħdin inkomplu ntejbu dejjem iżjed il-prodott turistiku ta' pajjiżna u nqajmu għarfien dwar l-industrija tal-films. Mhux biss għat-turisti li ġew Malta iżda wkoll għall-familji Maltin u Għawċin illi naf li għandhom għall-qalbhom ħafna il-kultura Maltija, il-films u anke l-mużika. Il-kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Sigmund Mifsud, sqal li l-mużiċisti jinsabu eċitati biex jerġgħu jibdew jdoqqu għall-udjenza b'mod dirett. Issa ovvjament nistabu ħafna eċitati għax wasalna fi żmien li nerġgħu nibdew norganizzaw il-kunċerti live. Ġifieri aħna nemmnu li parti mix-xogħol ewlieni tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta huwa dak li norganizzaw dawn il-kunċerti, dawn it-tip ta' kunċerti fejn in-nies jistgħu jattendu u nerġgħu nibdew il-ħajja soċjali li konna tant imdorrijin biha. Il-Kummissarju għall-Films Johan Grek tenna kif dan l-avveniment se jqajjem l-għarfien fuq l-industrija tal-films lokali li tul iż-żmien baqgħet tikber. Nemmnu fil-kunċett li nistgħu niksbu aktar flimkien milli nimxu waħedna. U għalhekk illum għal darba oħra l-Malta Film Commission qed taħdem entità oħra tal-gvern f'pajjiżna, darba l-MPO fejn ħantellgħu dal-kunċert fil-music flimkien.